unexpected Jesus, born to set thy people free. From our fears and sins release us, let us find our rest in thee. Il-kelma ta' Alla illum teħodna f'panorama kbira ta' nies importanti fl-istorja tad-dinja. Erodi, Ponzju Pilatu, Filippu, il-Qassis il-Kbir, Anna, Kajfa. Din l-istorja dan iż-żmien jinkarna f'mument partikolari. Fejn l-istorja tad-dinja kienet immexxija mill-Imperu Ruman, fejn il-ħajja reliġjuża kienet immexxija mit-Tempju ta' Ġerusalem. L-Iskrittura illum tibda propju b'dawn in-nies tant importanti u timmaġina li l-kelma ta' Alla ħatoqgħod fuqhom, ħatgħażel lilhom, ħatammar f'nofshom. Imma l-darba oħra aħna niltaqgħu ma' sorpriża. Ma' sorpriża li dejjem tagħti l-kelma ta' Alla u qudiemna jitfaċċa l-ewwel personaġġ tal-Avvent. Jitfaċċa il-profeta l-kbir li Ġesu jgħid li fost in-nisa kollha ħadd ma twilet ikbar minnu, Ġwanni il-Battista, li qiegħed fil-periferija, qiegħed il-barra minn dawn iċ-ċriki tal-poter. Anzi l-Iskrittura tgħidilna li qiegħed fid-deżert. Il-kelma ta' Alla tistrieħ fuqu, fuq il-persuna li qiegħed fil-periferija u mill-periferija miskiet mill-istil ta' ħajja differenti, mill-mument li dan ir-raġel qiegħed attent għall-istorja qed jiddixxerni żmien, allura qiegħed f'attitudni li jirċievi propju l-kelma tal-mulej fid-deżert, bħalma l-poplu ludi kellu jisma' il-kelma ta' Alla fil-mixja li jagħmel għall-ħelsien fid-deżert. Id-deżert isir l-ispazju tas-silenzju. Dan insibuh fi żmien tar-Randan, u nsibuh fi żmien tal-Avvent, u nsibuh fi żminijiet prinċipali fil-ħajja ta' kull min irid jikber fil-ħajja tiegħu ta' fidi. Il-fidi tittgħaddi mill-element tad-deżert. Id-deżert huwa spazju mingħajr nies, spazju mingħajr il-bżonnijiet essenzjali, l-ispazju fejn aħna nitalmu nistennew, nitalmu nixtiequ u nitalmu nistrieħu fuq dak li Alla jipprovdi. Żgur li huwa faċli li inti wkoll issemmi d-deżert li bħalissa qed tgħix. Min mietlu xi ħadd, min relazzjonijiet li tkissru, min kellu jerġa' jibda mill-ġdid, min marda, min uliedu, min nuqqas ta' tfal, min diżabilità. Aħna madwarna għandna ħafna deżerti, speċjalment id-deżerti tas-solitudni tan-nies li jħossuhom moħedhom. Il-kelma ta' Alla la tistrieħ fit-Tempju ta' Ġerusalem u laqqas fil-Palazz tas-Sultan, tistrieħ fuq xi ħadd li kapaċi jirċevija. Jekk inħarsu lejn l-immaġni li għandna llum, Ġwanni l-Battista dejjem jindika it-triq, jindika il-mulej, isir il-vuċi li tgħajjat fil-kriżi tal-umanità. U aħna wkoll il-mixja tal-ħajja nisranija jekk irridu noħduha bis-serjetà, issir stedina vuċi li tgħajjat f'dan il-baħħ ta' deżert li hemm madwarna, fl-iktar momenti fejn aħna nkunu preparati biex nisimgħu. Fl-iktar momenti fejn aħna m'għandna xejn u allura kull proposta nistgħu nirċevuha. L-eremos jissejja bil-Grik li jsir indicator li lilna jwassalna x'imkien. Ġwanni huwa l-leħen li jgħajjat metanoja, metanus, biddel il-mentalità. Aħna fil-ħajja tagħna l-problema l-kbira hija l-mentalità. Jekk ma nbidlux il-mentalità qatt ma naslu biex nagħmlu passi ta' bidla, passi ta' ħelsien. Kemm hi diffiċli għalina nidħlu fil-ħolma ta' Alla, għax il-ħolma ta' Alla tinkarna, tinżera, issib l-eruq fl-ispazji l-vojta. L-ispazji l-vojta fil-ħajja tagħna isiru spazju fejn Alla jista'
jintervjeni, jista' jidħol, jista' jwassal il-messaġġ tiegħu. Ġwanni l-Battista minajru f'ħajtek ma tistax tasal biex tara fil-mulej. Ġwanni l-Battista huwa dak li jitolbok li todos f'realtà ġdida, li tissogra xi ħaġa ġdida fil-ħajja tiegħek. U propju għalhekk illum l-ewwel qari il-profeta Baruk li jakkumpanja wkoll dan iż-żmien tal-Avvent jitkellem minn dawn il-verbi profondi, minn 7 verbi, neħħi. Jekk trid tikber l-ewwel titgħallem tneħħi, ilbes il-biż ġdid, identità ġdida, qiegħed il-qalba, ir-raba' verb użat illum hija lajta hija propju biex tqajmek, itla, ħares, ara, Alla jixtieq jagħmel xi ħaġa ġdida fil-ħajja tiegħek. Kemm naħlu ħin biex nippreparaw għall-milied, kemm naħlu ħin nixtru rigali narmaw id-dar, kemm għamilna mill-milied żmien biss kummerċjali. Imma fil-ħajja nisranija bħal profeta Elija li daħal fid-deżert u l-anġlu qallu kul biex bis-saħħa ta' dal-ikel tasal fuq il-Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej, u l-muntanja Ħoreb, il-muntanja tal-Ħerba, issir għal Elija il-muntanja Sinajl, il-post tal-laqa ma' Alla, kemm aktar aħna. F'dan il-ħadd imsejħin li permezz tal-profeta tal-leħen ta' Ġwanni l-Battista, l-leħen li għajjed fid-deżert, aħna mhux biss inqumu, imma aħna niskopru li fl-iktar momenti ta' deżert, fl-iktar momenti ta' kriżi, jistgħu jkunu l-ikbar momenti ta' growth. Fid-dlam aħna nistgħu naraw l-istilel tal-lejl. Fil-momenti fejn jitlaq l-aljenazzjoni tal-ħajja ta' kuljum, nistgħu nidħlu fil-mistoqsijiet l-iktar fundamentali tal-ħajja tagħna. Għax aħna fil-ħajja tagħna dejjem għandna ċans li nibdew mill-ġdid. San Girgor ta' Nizza jgħid ma jonqos qatt l-ispazju għal min irid jimxi wara l-mulej. Bla qatt ma jieqaf. Jimxi minn bidu ġdid għal bidu ġdid, f'bidu li m'għandu qatt tmiem. Aħna msejħin dejjem biex ikonna bidu ġdid, biex nisimgħu il-għajta tal-profeti fil-ħajja tagħna li juruna direzzjonijiet differenti mir-reklami. U nagħlaq din l-istorja vera meta kien qiegħed ipitter il-kopla ta' St. Paul's Cathedral, James Thornhill, tant baqa meraviljat f'mument partikolari bil-pittura li kien qiegħed jagħmel, bil-meravilja tiegħu innifsu, li ħass spazju beda jersaq lura minn fuq l-scaffolding li kien fih, minn fuq dak l-oli kollu biex jara il-pittura mill-bogħod, mill-post li ħajaraw għan-nies. U waqt li kien miexi lura u jistaġeb bil-pittura tiegħu, l-assistent tiegħu induna li warajh kien hemm abiss. U biex ma jaqax mill-abiss, induna li ma setax jisma' l-vuċi tiegħu għax kien hemm spazji vojta, qabad il-kulur li kien qed jisboħ bih u ċabsu mal-pittura kollha. L-artist kien ra hekk reġa' lura jgħajjat u jikkoreġi lill-assistent tal-li kissillu l-pittura. Ma dak il-ħin l-assistent qabdu minn idejhu għallu sabiħ, jien mhux il-pittura rrid inkissillek, jiena rrid li inti salva ħajtek, ridtek li ma taqax. Da żmien tal-Avvent aħna nisimgħu din il-kelma mhux biex tumiljana, il-kriżi mhijiex ma tiġix biex tkisser dak li inti qed tibni f'ħajtek, imma ħafna drabi il-kriżi issir sejħa biex inti ma taqax għal isfel, imma tkun tista' tqum kif smajna l-profeta jgħid illum u tagħmel pass ieħor. From our fears and sins release us, let us find